L-iskwadra speċjalizzata tal-Pulizija għal Paċeville ilha topera uffiċjalment minn Mejju u hi magħmula minn 31 uffiċjal fosthom 23 kontestabbli u 8 surġenti. L-għanu li tiżgura s-sigurtà fl-inħawi u ta' kull min jgħix jew iżur iż-żona meqjusa bħala mekka ta' attività kummerċjali u turistika fil-pajjiż l-aktar fl-istaġun tas-sajf. L-iskop primarju tagħha huwa li noffru s-servizz tal-pulizija lill-komunità. Primarjament is-sigurtà f'Paċeville, però mhux biss. Parti mix-xogħol illum mix-xogħol polizjesk huwa li aħna ikollna kuntatt dirett mal-komunità li tgħix hawnhekk, mal-komunità li żżur f'dal post, mal-komunità kbira li taħdem f'dal post. Allura meta inti għandek grupp ta' nies, tim ta' nies li huma permanenti hawnhekk qed jaħdmu hawnhekk, dak il-kuntatt ħajkun ċerta kontinuità. Melvin Camilleri, is-supretendent responsabbli mid-distrett ta' San Ġiljan, spjega li t-taqsima twettaq patrols, tinforza l-liġi, tagħmel spezzjonijiet f'negozji u taħdem jitfit m'entitajiet oħra bħall-Awtorità Maltija t-Turiżmu, it-Town Center Management u dipartimenti oħra tal-Korp tal-Pulizija bħas-sezzjoni tal-Immigrazzjoni u dik ta' kontra droga. Fej qabel konna nofru servizz ta' nies pulizija on rotational basis, illum qed nofru bil-pulizija tal-lokal. Allura għandek dik apart il-kontinuità, il-pulizija ħajdraw is-sistema tal-post, ħajsiru aktar familjari ma' anki behaviors tan-nies kif jirreaġixxu fil-post għaliex il-post huwa partikolari. Żied jinnota li bħal kull belt u raħal mal-pajjiż din iż-żona għandha wkoll il-partikolaritajiet tagħha. Meta qed nitkellmu fuq Paċeville għandek taħlita ta' negozji li kollha jduru madwar l-entertainment, bażikament, għandek l-ekonomija, dik li sejħolha nighttime economy, allura għandek partikolaritajiet iktar differenti minn lokalitajiet oħra. U l-iskop ta' l-iskwadra hija li tiffoka fuq dawk il-partikolaritajiet. Jiġifieri li noffru servizz ovvjament speċjalizzat għal din l-erja. Waqt żjara lil membri tal-iskwadra l-ġdida, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li l-Gvern sa jibqa' jinvesti f'aktar preżenza u r-riżorsi meħtieġa sabiex Malta tibqa' pajjiż sigur. Robert Abela qal li mill-esperjenzi tal-Maltin u l-Awċin irridu nkomplu naraw li f'pajjiżna kulħadd għandu jgħix f'rispett lejn xulxin u biż-żamma tal-paċi pubblika. Spjega li t-turisti li jżuru Malta għandhom igawdu s-sabiħ ta' pajjiżna u jirreċiprokaw rispett lejn iċ-ċittadini Maltin u rimarka li xogħol din l-iskwadra u wieħed importanti f'dan l-aspett. Dr. Abela rimarka li din miżur oħra imwettqa fil-programm ta' ħidma tal-Gvern u ta' ħajr lill-uffiċjali f'din l-iskwadra li qed jaqdu funzjoni kruċjali favur komunitajiet dejjem aktar siguri. Matul iż-żjara saret ukoll referenza għall-avviż legali li introduċa ħlas immedjat ta' multi fuq il-post għal persuni li mhumiex residenti f'Malta. Dr. Abela żied li din il-ħidma tikkumplimenta x-xogħol tal-Pulizija tal-Komunità f'diversi lokalitajiet fosthom is-Swieqi, San Ġiljan, il-Gżira, Buġibba u żoni oħra fejn jiżdied il-moviment ta' residenti, turisti u negozji.